Filmati tal-attività tal-aħħar jiem fil-port ta' Ċirkewwa, fil-port tal-Imġar u fi bnadi differenti ta' Għawdex u l-kummenti ma' TVM News tal-Assoċjazzjoni għat-Turiżmu f'Għawdex li qalet li dan kien perjodu pożittiv bil-preżenza ta' Maltin u turisti li dawru r-rota tal-oqsma tal-akkomodazzjoni, ir-ristoranti u stabbilimenti li jservu l-ikel u xorb hija sostnuta minn ċifri li TVM News kiseb mingħand il-kumpanija Gozo Channel. Bejn il-ħadd 15 ta' Diċembru u l-ħadd 5 ta' Jannar, il-vapuri tal-kumpanija ġarrew il fuq minn 348,000 passiġġier bejn il-portijiet tal-Imġar u Ċirkewwa. Dan jammonta għal 12,856 passiġġier aktar mill-istess perjodu sena ilu. Is-Sibt 28 u 32 ta' Diċembru kienu l-jumejn bl-akbar ammont ta' passiġġieri li qasmu l-fliegu. F'kull waħda minn dawn il-ġranet, il-vapuri tal-kumpanija ġarrew ma' 22,760 passiġġier. Ġranet oħra impenjattivi ferm kienu bejn l-għada tal-miliet u l-aħħar tas-sena. Iż-żieda fil-passiġġieri kienet riflessa wkoll f'żieda fl-att ta' vetturi. F'dawn it-tliet ġimgħat li l-kumpanija tqis bħala il-perjodu tal-miliet, il-vapuri tal-Gozo Channel ġarrew 117,538 vettura. Dan ifisser żieda ta' 6,581 vettura fuq l-istess żmien sena ilu. Id-domanda ogħla għas-servizzi tal-Gozo Channel waslu wkoll biex f'dan il-perjodu il-vapuri tal-kumpanija bejniethom ħadmu 64 vjaġġ aktar. Għal dan iż-żmien Għawdex ippreżenta lill-pubbliku programm ta' attivitajiet għal kull ġurnata li jgħin biex il-gżira tiġi ppreżentata lil Malti u lit-turist bħala il-Gżira tal-Miliet. Il-programm Il-Miliet f'Għawdex intemm it-tnejn biex issostina attività turistika f'Għawdex għax-xhur tax-xitwa taqsima tal-avvenimenti fil-Ministeru għal Għawdex issa qiegħda taħdem fuq il-Gozo Arts Weekend, Valentine's in Gozo, il-Karnival u l-Għid illi din is-sena se jiġi ċelebrat tard nhar il-Ħadd 20 ta' April.